Il-bżonn ta' mezzi alternattivi ta' trasport, metodi li naqsu tniġġis fl-arja u l-attitudni tal-adulti waqt is-sewqan huma fost l-aktar affarijiet li jaħsbu fuqhom it-tfal meta tkellimhom dwar is-sigurtà fit-toroq. Dan kien evidenti f'laqgħa fejn resqu l-ħsibijiet tagħhom lill-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi. Laqgħa li għaliha attendew studenti mill-iskejjel primarji ta' Bormla, l-Isla u l-Birgu. It-tfal qalu li jinkwetaw meta jaraw min ikun qed isuq u ma jkunx iffokat fuq is-sewqan. Għax ġilli minn flok jgħoddu jħarsu lej qudiem jgħoddu jħarsu jew wara jew nkella lej il-ġemp. U inti? Jew nkella jċemplu fuq it-telefon u ma jgħidux kassa jibqgħu dieħlin. Meta ikun hemm xi ħadd fuq it-telefon u ma jgħodu jifqu naqgħu u jagħmlu ħafna traffiku warahom. Dwar mezzi alternattivi ta' trasport issuġġerew li għandu jintuża iktar il-baħar biex in-nies jitħajru anke semmew x'għandu jkun il-prezz. Billi iktar nagħmlu dajjes biex jonqos ħafna traffiku u nagħmlu aktar nippruvaw nagħmlu aktar irħisa dajsa. Biex jitilgħu iktar nies. Għax jekk tkun għolja dajsa mhux ħajitilgħu nies ħafna għax ikun hemm nies ikollhom il-karozza. U għalhekk ma jitilgħux, imma min ma jkollux karozza jitilgħu fuq id-dajsa biex ma jaħlux gass u ma jaħroġ tniġġis mill-karozza tagħhom. Nistgħu nagħtu kass kif qed insuqu. Il-Ministru Joe Mizzi spjega li għaddejja ħidma biex jiżdiedu traġitti bejn il-Kottonera u l-Belt Valletta. Semma wkoll li fi żmien li ġej se jkunu introdotti rotot ġodda fit-trasport pubbliku. It-tfal esprimew il-ħsibijiet tagħhom dwar x'għandu jsir biex jonqos it-tniġġis. Mis-sessjoni edukattiva li kellhom proponew soluzzjoni. Forsi nixtru waħda mill-electric cars.